Il-bini tal-Kummissjoni Ewropea jew kif inhu magħrufa aħjar il-Berlimon għadda se jkun qed jilqa' l-Ministri Maltin għal laqgħa bejniethom u l-Kulleġġ tal-Kummissarji tal-Unjoni Ewropea. Il-proċedura titlob li qabel kull Presidenza ikun hemm laqgħa bejn il-Kummissjoni Ewropea u l-Gvern tal-pajjiż li jkun se jassumi l-irwol tal-Presidenza. F'dawn il-laqgħat iż-żewġ naħat jippreżentaw il-programm ta' xogħol tagħhom għall-ewwel 6 xhur tas-sena biex jaraw illi kull naħa jkollha pjanijiet kompatibbli. Għada fil-fatt l-ewwel ma jitkellem il-President tal-Kummissjoni Juncker ħajati il-programm ta' xogħol tiegħu, mbagħad jirrispondi l-Prim Ministru li jgħid huma l-prijoritajiet tal-Presidenza tagħna, wara mbagħad jibdew jitkellmu l-Kummissarji biex il-President mbagħad nitkellem jien u jitkellmu Ministri oħrajn, u mbagħad isiru xi laqgħat ukoll work programs biex kull niddiskutu temi speċifiċi. Dawn il-laqgħat jingħaqdu ma' sensiela ta' laqgħat li diġà saru ma' diversi kummissarji f'pajjiżna u fi Brussell u li għad iridu jsiru. Issa wieħed jibda jagħlaq il-programm, kemm il-programm tax-xogħol tagħhom tal-Kummissjoni kif ukoll tal-prijoritajiet tagħna. Fil-ġimgħat li ġejjin huwa mistenni li jkomplu jiżdiedu fil-fatt, issa jibdew ukoll il-laqgħat informali tal-diversi konsilli tal-Unjoni ġewwa Malta wkoll. Minn jannar nibdew bl-ewwel informali, mbagħad ikollna is-summit mbagħad ikomplu għaddejjin bil-laqgħat ta' diversi konsilli.